Inselmulkom u nilqgħukom għal programm ieħor mis-sensiela Xi qrajt dan l-aħħar. Illum magħna għandna lil Trevor Zahra li huwa awtur popolari tal-fuq minn 130 pubblikazzjoni, illustratur, drammaturgu, blogger, kif ukoll rebbieħ ta' bosta premijiet letterarji. Trevor, allura xi qrajt dan l-aħħar? Dan l-aħħar qrajt ktieb ta' awtur li stqar ma kontx naf bih, qatt ma kont smajt bih. Però s-sajf li għadda iltqajt ma' ħabib tiegħi kittieb Ingliż u suġġerili għalli qatt rajt ta' kittieb Ċilen, Roberto Bolano, u jiena letteratura Latinamerikana inħobba ħafna u kif qalli hekk mill-ewwel għatlu għajdli qalli aqra The Savage Detectives li huwa propju l-ktieb illi għandi llum li ġibt hawnhekk għad għandi l-marka li ma qrajtux kollu għadni għaddej bih għax huwa ktieb naqra mhux ħażin, miktub irqiq ukoll. Roberto Bolano, kittieb Ċilen. Ovvjament jikteb l-Ispanjol, jien qed naqrah bl-Ingliż. Għalkemm twieled iċ-Ċili, imma l-familja tiegħu meta kellu 15-il sena marru l-Messiku. U l-ktieb huwa proprju fuq il-Messiku. Roberto Bolano miet ta' eta żgħira għax miet fl-2003 ta' 50 sena. Imma jiena naħobb qabel ma naqra ktieb insir ftit naf daqsxejn l-awtur. U ħafna jqisuh bħala il-Garcia Marquez ta' żmienna. Għax għandu kidba b'saħħitha ħafna. L-iktar li interessani jiena meta naqra l-kidba Latinamerikana hija propju il-karattri u l-ambjent. L-ewwel nett għandhom kapaċità l-kittiba Latinamerikani donhom għandhom il-kapaċità mhux huma bista, ma huma għandhom din il-karatteristika illi jibrulek karattri l-aktar strambi, illi jsorprenduk, biżarri. Iġibruhom mod li ma tistenniex. Imma taħt l-istramberija mbagħad hemm ukoll ir-realiżmu. Forsi kultant għandu waqt joqrob xi ftit lejn ir-realiżmu maġiku tipiku tal-Latin Amerikani, imma Bolano rajtu jintlaq anki il-bot minn hemmhekk. L-istorja ma nistax nitkellem fuqha kollha għax kif għadni nofs triq, imma għandna rrakkont dan il-kittieb ta' 17-il sena li huwa poeta illi kważi ossossjonat bil-letteratura u anke bil-ħajja tiegħu stess. Ġifier dan qiegħed jiskopri l-poeżija, qed jiskopri l-mixi letterarja, imma qed jiskopri wkoll lilu stess, qed ifittex lilu stess. Huwa vjaġġ ta' dan il-poeta żagħżugħ García Madero, Juan García Madero. Il-vjaġġ tiegħu ma' żewġ poeti oħrajn, u l-Salima u Arturo, kull jom sejtu bħalissa. U li dana qed ifittxu poeta ieħor huma. Poeta li b'xi mod dana kien sparixxu qed jippruvaw isibu l-oriġini tiegħu. Interessanti illi għalkemm il-karattri fittizji da qed jitkellem fuq innifsu. Fil-fatt karattru min jismu u l-awtur huwa Bolero u l-karattru huwa Bolero, ġifieri isu qed jitkellem fuq stess jixxibħu. U anki l-poeti li jsemmi huma biex ngħidlek sintesi ta' poeti oħrajn li huwa ltaqa' magħhom. Ma nix dubju li ħadd tispiċċaħ dak ktieb jiġifieri. Nispiċċaħ. U x'aktar x'taqra kod oħra tal-istess awtur. Aktar xi hekk nagħmel ħafna drabi jekk inħossu interessanti kif diġà qed inħossu interessanti ħafna, jiena ma nkunx irid naqaf hemmhekk irid tkun ifittex ta' xi ħadd ieħor. Tajjeb. Ningrazzjak tal-li kont magħna Trevor. Wasalna fit-tmiem programm ieħor Xi qrajt dan l-aħħar. Aħna narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Sadattant infakrukom biex taqraw nitfa' imqar kuljum.